Ministru, għawek il-post list, il-bins fejnu. Le, ma kellimtniex, Ministru. Għalfejn qiegħed taħrab, Ministru. Għalfejn qiegħed taħrab, Ministru. Kemm inti skondu, Ministru? Dan huwa dak li seħ din il-ġimgħa meta l-Ministru Aron Farrugia stieden lill-ġurnalisti għal konferenza tal-aħbarijiet sabiex jinawgura bankina fix-xatt tal-imsida bankina illi sakemm tlestiet laħqu ġew telqu l-mewġ tal-pandemija saret elezzjoni ġenerali bdiet gwerra u miet papa. Proġett li skont il-Ministru Aron Farrugia tlesta minkejja li l-perikli tħallew hemm. Fosthom kamra miftuħa l-kollox b'ħofor mikxufin fl-art li huma periklu għat-tfal li jkunu mixjin tul il-promenad. Proġett il-residenti tal-lokal kienu ilhom jistennew snin sabiex jitlesta. Wara illi l-ħamis filgħodu l-Ministru ta' Trasport u Traffiku Aron Farrugia ħarab mill-mikrofonu tan-nett u l-bqija tal-ġurnalisti l-oħra preżenti, inkluż il-kamra simqabda mill-Ministeru tiegħu stess, il-ġimgħa filgħaxija ħass il-ħtieġa li jwieġeb minn fuq il-profil ta' Facebook. U qal li biex insibu l-bins kellna nimxu sat-tarf tal-proġett, fatt li huwa minnu kif kollox hemm 3 bins biss. Stqarrija li faċilment seta' tajjenna dak il-ħin minn flok jagħti daqtejn tabieba ta' karozza lil ġurnalist preżenti u jaħrablem. Intant, skont il-Ministru, il-plakka ta' inaugurazzjoni ġiet imwaħla wkoll. Jidher li dik li kixef nofs il-bankina ma kienx l-ideali u għaldaqstant wara li taritilhom bir-rieħ u kellhom jagħmluha żewġ pisijiet biex ma ttirilhomx waqt il-konferenza stampa, spiċċa jaqla l-ħaddiema tal-Gvern sabiex waħlulu l-plakka post ieħor. Dan kollu wara li nkixef mis-sit netnews.com.mt. Iżda ma waqafx hawnhekk. Il-Ministru Aron Farrugia ħassurtat bil-fatt li bosta persuni fuq il-medja soċjali, inkluż diversi kmamar tal-aħbarijiet lokali, irrapportaw li fl-istess żona ta' fejn ġie inawgurat il-proġett sa filgħaxija kien marra. Huwa farfara fuq il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u insista li triq erqet għax għaddej proġett separat illi għandu għaddej 3 xhur oħra. Fejn tax jifhem illi din la kienet l-ewwel u lanqas l-aħħar darba li dik it-triq se tereq f'dawn ix-xhur u ġimgħat li ġejjin. F'sqarrija separata kelliem għall-Ministeru ta' Farrugia spjega ma' Malta Today illi mhux veru illi triq erqet. Iżda kienet biss parti minna illi spiċċat taħt l-ilma, daqs li kieku huwa fatt skużabbli.